It-tnejn kien il-kandidatu sindku nazzjonalista ta' San Ġiljan, Albert Buttigieg, li ġab fix-xejn ix-xewqa tal-kap tal-partit tiegħu Bernard Gregg, li s-siġġu parlamentari li tbattal mid-deputat Roberta Rigo jimtela b'co-option mill-viċi kap Elix Pericikalaxxone. It-tlieta imbagħad tefgħet in-nomina tagħha il-kandidata Emma Portelli Bonnici. Il-fatt li hemm kandidati li tefgħu in-nomina għal by-election effettivament ifisser li sfaxxat il-possibilità li ssir co-option għal dan is-siġġu kif xtaq Bernard Gregg. Din il-kwistjoni issa ilha jimsħaħ toħloq tensjoni kbira f'Tal-Pietà għalkemm għamel pressjoni kemm seta' biex il-kandidati nazzjonalisti li ma ġewx eletti mill-10 distrett fl-aħħar elezzjoni ġenerali ma jitfgħux in-nomina tagħhom. Meta ħareġ ċar li One News kien infurmat bli kienet jiġri Bernard Gregg ċaħat li dak hu l-każ. Nafu koll li tlabtu lil Albert Buttigieg ma jikkontestax il-by-election. Tiċħaddan? Hija asserzjoni għal kollox fantastika li qed tgħid illi jiena jew xi ħadd mill-partit tal-Albert Buttigieg ma jikkontestax għal by-election. Elix Pericikalaxxone kien l-uniku kandidat li ħareġ għall-elezzjoni ta' viċi kap ftit ilu u kellu jiġi aċċettat mill-fazzjonijiet differenti, anke jekk b'nofs qalb. Madankollu quddiem il-kwistjoni tal-mili tas-siġġu fl-10 distrett, Buttigieg ta' madwaru mhux lesti iħallu li dan is-siġġu parlamentari jieħdu xi ħadd ieħor. Aktar kmieni din is-sena Albert Buttigieg kellu problemi ma' tmexxija nazzjonalista wara li lmenta pubblikament li l-partit kien warbu għal kollox waqt il-kampanja elettorali. Buttigieg kien sostna li ras kbira fil-Partit Nazzjonalista kienet wiedet lil kuntratturi ewlieni b'interess kbir f'San Ġiljan li kienu siħalqulu ħalqu għax kien qed jitkellem kontra ċerti proġetti fil-lokalità tiegħu ta' San Ġiljan. Intant il-kandidat ieħor li seta' jitfa' nomina l-by-election fl-10 distrett, Karl Guder, li hu impjegat tal-PN, iddikjara li mhux se jitfa' nomina għal by-election. Fuq il-profil tiegħu tal-Facebook kiteb li f'dan il-punt iħoss li għandu jiffoka fuq il-karriera tiegħu bħala Chief Operating Officer tal-Media tal-Partit.